Il-biċċerija ftit tagħmel differenza fil-proċess tal-annimali li jiġu proċessati b'mod normali jew inkella bil-ħalal. Dan spjegah il-kap eżekuttiv tal-biċċerija Manuel Xkembri fejn qalilna li kull annimal li jgħaddi mill-biċċerija irid ikun mitluf minn sensieħ qabel jinqatel. Għalina noqtlu normali u noqtlu ħalal ftit hemm differenza. Għax kull annimal li jidħol hawnhekk hija regola ġenerali li nħarsu l-interessi tal-annimal li ma jbatix, definitely, u nħarsu koll il-regolamenti sew lokali u sew dawk Ewropew. Is-Sur Xkembri spjega kif l-ewwel proċess tal-operaturi tal-biċċerija huwa li jistordu lill-annimal li jkun se jinqatel u f'tebqatajn irid jiġi skarnat. Once li inti ġifieri stordejtu l-annimal, għandet naċċertaw li bl-ebda mod ma jiġi maħqur u dik hija importanti ħafna. Il-laħam li jiġi proċessat b'mod normali u mhux għas-suq Musulman jinqatel billi tinqatalu l-vina ewlenija minn onqu. Il-proċess għal-ħalal huwa simili ferm iżda minflok qata vertikali ssir waħda orizzontali. U jekk ikun ħalal, ħajkun hemm il-biċċier Musulman li ovvjament ikun known ġifieri approvat anki ġifieri li huwa Musulman ukoll ġifieri min-naħa tal-imam biex nkunu ċerti, tajjeb, u jiskarnaħ differenti orizzontali ġifieri. Il-kap eżekuttiv spjega li ġala darba l-annimal ikun inqatel bi kwalinkwe proċess, il-veterinarji tal-biċċerija jieħdu kampjun minn fuq il-karkassa u tindbat il-laboratorju sabiex jiġi ttestjat. Hekk kif ikun ikkonfermat li hu tajjeb għall-ikel jiġi ttimbrat bit-timbru tal-biċċerija. Il-laħam ħalal li għadda mill-istess proċess iżda apparti t-timbru tal-biċċerija ikun ittimbrat ukoll bil-marka tal-ħalal. Kull ġimgħa jgħaddu aktar minn 1100 annimal mill-biċċerija, b'aktar minn 900 majjal, 80 ċanga u 150 moża u naġa. Il-majjal jinqatel b'mod normali peress li l-Musulmani ma jikluħx. Madankollu madwar 150 annimal ieħor jinqatel għal-ħalal. Is-Sur Xkembri stqar li l-annimali kollha li għaddu mill-biċċerija jinqatlu bl-aktar mod dinjitus u skont il-proċeduri internazzjonali. Madankollu ma setax jgħid l-istess għall-annimali li jinqatlu fl-irtietet u djar. Jekk dan skarnajtu f'sessieħ, dak il-ftit minuti li baqa' ħaj qed jiddrejn jaddem whatever eċetera, kieku jgħaddi minn martirju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.